El Prim-Ministru Lorenz Gonz iser ikun qed jilaqa' żmien u se jipposponi kemm jista' jkun il-kwistjoni tad-divorzju dan anke jekk kien wieħed mid-deputati tiegħu li qajjem kontroversja interna fil-partit meta ppreżenta mozzjoni dwar id-divorzju fil-Parlament. One News jaf x'int qal fil-laqgħa li damet madwar tliet siegħat bil-Prim-Ministru jikkritika lill-JPO. Jiena rġajt irrepetejt il-pożizzjoni tiegħi li jiena kontra l-introduzzjoni tad-divorzju u fi kwalunkwe każ inħoss. Illi dak il-privileġġ ta' deċiżjoni daqstant importanti fuq xi ħaġa daqshekk vitali għas-soċjetà tagħna, ġifieri l-familja. Dik id-deċiżjoni semmaj m'għandhomx joħduha 69 ruħ fil-Parlament immandat ittieħed mill-elettorat. Mistoqsi kif il-poplu ser ikun qed jiddeċiedi dwar id-divorzju, Gonz qal li għad irid jiddiskuti. Dik hija xi ħaġa li qatt iridu niddiskutu. Mistoqsi jekk il-mozzjoni mresqa minn Jeffrey Pulicino ser tkun qed titressa għad-diskussjoni matul din il-leġislatura, Lorenz Gonzi għal darba oħra ma weġibx u qal li jrid jiddiskuti. Ġifieri din il-mozzjoni miss se tkun diskussa fil-Parlament? Ara, hemm aspetti proċedurali li wieħed irid jara mhux se noqgħod nidħol fl-aspett proċedurali f'dan l-istadju qbilna bejnietna anki bil-bil ta' Jeffrey li għandna nħallu din diskussjoni. One News huwa nfurmat li d-deċiżjoni ta' Lorenz Gonzi li jela pa' żmien kienet kostretta mill-fatt li ħafna mill-backbenchers nazzjonalisti qablu ma' Jeffrey Pulicino Orlando. Oħrajn qalu li d-deċiżjoni sensittiva bħal din illi joqtu l-minoranzi m'għandhomx ikunu deċiżi b'referendum. L-eks ministru Jasmine Mulliet insista li Gonzi għandu jagħti free vote lid-deputati nazzjonalisti iżda t-talba tiegħu ma kienx mill-qoha. Mulliet ħalla laqgħa tal-grupp parlamentari sija wara li bdiet. Kulħadd qed jispingu l-pożizzjoni tiegħu. Taħseb li ħajdu miegħu. Nasef fada l-uftiti, hori. Minnaħa l-ohra Jason Azzopardi, Tonio Borċ, Tonio Fenek u Lorenz Gonzi kritikaw blaħrax lil-Jeffrey Pulicino Orlando għal-mod li bih għamil l-affarijiet. Jiena esprimejt l-opinjoni tiegħi li diġà esprimejt il-bieraħ li derli il-proċedura ma kellix tkun tik użata minn Jeffrey. Iffaċċjat din il-kritika, Jeffrey Pulicino Orlando ma ċediex mill-pożizzjoni li ħadd tlieta u insista li l-mozzjoni għandha tibqa' diskussjoni. Fitmi mill-laqgħa, Jeffrey Pulicino Orlando ma kienx f'pożizzjoni jgħid jekk il-mozzjoni li ressaqu u ser tiġi diskussa fil-Parlament sa tmiem din il-leġislatura. Il-mozzjoni tiegħek se tibqa' ma qudiem il-Parlament? Iva. Se tkun fl-aġenda imma Nerġa' ngħidlek, ħa nitkellem fuq id-deċiżjoni li tiegħdet li nkomplu nħallu li d-diskussjoni ssir kemm fuq baża ta' partit u kemm fuq il-baża ta' soċjetà ċivili. Jkollkom tiskużaw. Il-fatt li ma kienx xiex. Ħaj kollkom tippermettu li ħaj kollim.